Issa uffiċjali il-Prim Ministru Robert Abela ħejja kollox sabiex jeħles minn Chris Fearn dan kif free shuffle li ħasat lid-deputati Laburisti Abela neħħa r-responsabilità tas-saħħa minn idejn Fearn u minflok poġġieħ Ministru għall-Affarijiet Ewropej u drittijiet tal-konsumatur Mossa li ċertament issa konfermat li minn hawn u ftit ta' xhur oħra id-deputat mexxej tal-Labor mhux se jkollu aktar siġġu mal-mejda ta' deċiżjonijiet kif se jkun qed jieħu post Helena Dalli bħala Kummissarju Ewropew għal Malta. Nifisser illi it-taqbit intern fih dan il-Partit Laburista mhux se jkun qed jieqaf hawn bit-tiġrija għas-sostitut ta' Fearn bħala deputat mexxej mistennija tibda minn issa. Minfloku, fil-kabinett, Ġotjena Abela inħatar Ministru għas-Saħħa b'Malcolm Pollaġuż Galea jinħatar Segretarju Parlamentari responsabbli mill-anzjani. Fl-aħħar xhur u snin, il-familji Maltin u Awċin kellhom iħabtu wiċċhom ma' sitwazzjoni xejn pjaċevoli fl-isptarijiet tagħna. Mediċini out of stock, pazjenti rikoverati fil-librerija u l-kantin tal-Isptar Mater Dei, pazjenti fuq stretchers fil-kuruturi mingħajr tieqa, privatezza jew tal-inqas doċċa diċenti, waiting lists ma jispiċċaw qatt jew sansitra n-nisa li qed jistennew tarbija jintbagħtu d-dar għax m'hemmx spazju għalihom. Dan meta anqas minn 24 siegħa qabel ma nħatar Ministru għas-Saħħa l-istess Ġotjena Abela kien qalilna li m'għandux soluzzjoni għal dan kollu. Li ħadd issolva kompletament din il-problema huwa impossibbli. Din hija xi ħaġa li ilha għaddejja snin u ħadd kompli tiġri. L-ewwel kummenti ta' Robert Abela wara l-bidla fil-kabinett tiegħu kien illi ma jibżax jieħu deċiżjonijiet biex isaħħaħ il-pajjiż qarrija illi żgur tistona man-nies ta' Aaron Farrugia li mhux biss neħħielu minn taħt idejh ir-responsabilità tat trasport u l-infrastruttura iżda keċċieħ kompletament mill-kabinett tiegħu. Umiljazzjoni assoluta għal Farrugia li skont kliem Abela jidher illi kellu jwarrab u sabiex il-Labor jirnexxielu jwettaq il-manifest elettorali tiegħu. Kien hemm bidla li jiena ħassejt illi kienet meħtieġa u naturalment imbagħad anke fit-teħid tal-interess nazzjonali b'mod ġenerali ħassejt illi dik id-deċiżjoni kienet meħtieġa li tittieħed. Minflok Aaron Farrugia inħatar Chris Bonnet bħala Ministru responsabbli biex isolvi l-problema ta' traffiku. Omar Farrugia frisk mill-ħatra tiegħu bħala chairperson fi Sport Malta inħatar Segretarju Parlamentari responsabbli mix-xogħlijiet pubbliċi filwaqt li Glenn Bedingfield, rinomat għal blog li kien imexxi mill-uffiċċju tal-eks-Prim Ministru Joseph Muscat qabel ma ġie elett fl-elezzjoni ġenerali tal-2017, inħatar bħala Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Indafa. U fil-waqt li Jonathan Attard tħalla Ministru tal-Ġustizzja bir-riforma fil-kostruzzjoni tispiċċa taqa' taħt ir-responsabilità tiegħu, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri ingħata r-responsabilità tal-Awtorità tal-Ippjanar. Għas-sorpriża ta' bosta, Clayton Bartolo tħalla responsabbli mit-Turiżmu fil-waqt li Stefan Zrinzo Azzopardi issa sar Ministru għall-Artijiet u li jara illi il-programm elettorali tal-Labor ikun implementat. F'dan ir-reshuffle spikkat ir-resistenza tal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana u l-Ministru tal-Intern Byron Camilleri kif minkejja illi sorsi fil-kuruturi ta' Kastilja stess żvelaw illi kollox kien imħejji sabiex Abela jqaċċathom, dawn ma baxxewx rashom għar-rieda ta' Abela. Spikka wkoll il-fatt illi minkejja żieda tas-segretarji parlamentari u ministri ġodda, id-deputati Laburisti n-nisa illi sal-bieraħ kienu backbenchers sal-lum baqgħu mingħajr promozzjoni. Turija illi Robert Abela jew injorhom jew ma jemmenx fihom minkejja l-introduzzjoni tal-kwota tan-nisa fl-elezzjonijiet ġenerali. Bl-inkwetu taqbit intern fih dan iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jkompli jżid ġmielu fejn bosta iddeskrivew din il-mossa ta' Robert Abela bħala waħda biex jipprova jsalva ġildu qabel l-elezzjonijiet ta' Ġunju.